Is-sena l-oħra gradwaw total ta' 5,833 student minn istituzzjonijiet edukattivi terzjarji. Dan ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO fejn riżulta li kien hemm żieda ta' 361 persuna meta mqabbel ma' sena qabel. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ ukoll li aktar minn 60% tal-gradwati s-sena l-oħra kienu nisa, b'dan ifisser li għal kull 100 gradwat raġel kien hemm 151 mara li laħqu din il-milja f'ħajjithom. Skont iċ-ċifri tal-NSO l-aktar li gradwaw studenti kien f'livell ta' baċċellerat fejn kien hemm aktar minn 3,000 persuna, dawk fil-livell ta' masters qabżu l-2000 persuna. Filwaqt li b'diploma f'livell 5 kien hemm 618 persuna u b'dottorat 116 persuna. Intqal kif il-maġġoranza assoluta tal-gradwati terzjarji kellhom bejn l-20 u d-29 sena li kienu jgħoddu għal aktar minn 2 terzi ta' dawk li gradwaw matul is-sena li għaddiet.